Eżiz telespettaturi, fl-ewwel servizz tal-programm tal-lum qed nippreżentaw pubblikazzjoni li hija fonti ta' tarif dwar l-istorja tal-ilma f'pajjiżna. Il-ktieb 8,000 Years of Water, A Maltese Story of Sustainability huwa pubblikazzjoni tal-Korporazzjoni tas-Servizzi tal-Ilma u sar b'kollaborazzjoni ma' Heritage Malta. Joffri tarif interessanti ferm fuq kif il-bniedem f'Malta mal-medda tas-sekli kien kapaċi jisfrutta din ir-riżorsa importanti għall-għejxin tiegħu. Nistgħu ngħidu mingħajr tlaqliq li l-pubblikazzjoni hija vetrina tal-istorja tal-ilma f'pajjiżna. Huwa ktieb voluminus ta' 498 paġna, editjat minn Stephen Zerafa, b'disin u fotografija ta' Daniel Cilja u mitbuħ fl-istamperija Printed ta' Raħal il-Ġdid. 14 l-awtur, il-kol espert fil-qasam tagħhom, jippreżentaw 16 il-kapitlu li jinkorporaw epoki differenti fl-istorja ta' pajjiżna u li dokumentaw l-istorja tal-akkwist u l-maniġġjar tal-ilma fi żminijiet preistoriċi u dawk medjevali. Żmien l-Ordni ta' San Ġwan f'Malta, il-ħakma Ingliża sal-iżviluppi tal-infrastruttura assoċjata mal-akkwist u l-maniġġjar tal-ilma fi żminijiet iktar riċenti. Flimkien ma' bibliografija iddettaljata, il-ktieb jinkludi wkoll introduzzjoni mill-President ta' Malta Dr. George Vella li stqar illi l-ġenerazzjoni tal-lum forsi ma tapprezzax il-benefiċċji ta' ċertezza li wieħed jiftaħ il-vit tal-ilma u dejjem isib ġej ilma nadif u tajjeb għall-użu. Tajjeb li wieħed jiftakar kemm batew ta' qabilna biex kellhom aċċess għall-ilma nadif u sikur għal saħħithom. Kull kapitlu huwa akkompanjat minn bosta ritratti spettakolari ta' Daniel Cilja flimkien ma' pjanti qodma, diagrammi u riproduzzjonijiet ta' pitturi minn artisti tal-passat illi jifhmu b'mod viżiv is-suġġett li jkun qed jitratta il-kapitlu. Il-korporazzjoni ħasset il-bżonn li tirrakkonta l-istorja interessanti ħafna ta' 8,000 sena ilma f'Malta. Il-ktieb għandu ġo fih 16 kapitlu li jibdew. L-ewwel kapitlu jibda fuq il-groundwater, imma kif saret Malta, jiġifieri x'kienu l-forzi u l-proċessi ġeoloġiċi illi saret Malta. It-tip ta' blat differenti għalfejn f'ċertu blat ikun hemm ilma u tip ta' blat ieħor ma jżommx ilma u hemm spjegazzjoni fuq il-groundwater, sewwa l-ilma tal-pjan. U mbagħad hemm ħafna iktar affarijiet interessanti. L-ilma fil-preistorja. L-ewwel bniedem f'Malta kif għamel biex iżomm ftit ilma fis-sajf. U mbagħad għandna kapitlu fuq l-ilma fi żmien Puniku fi żmien ir-Rumani. Hemm ieħor fuq l-ilma fi żmien il-Medjuevu, fi żmien l-Ingliżi. Għandna żewġ kapitli interessanti ħafna fuq il-qwiel u il-proverbi Maltin u il-kliem Malti li għandu x'jaqsam mal-ilma. Fuq it-tradizzjonijiet għalfejn pereżempju nagħmlu tfal bl-ilma. Minn fejn ġejja dik mill-antik ħafna, ir-reliġjonijiet differenti x'jaħsbu fuq l-ilma, l-istorja tal-ilma. Għandna kapitlu wkoll twil interessanti fuq żmien l-Ingliżi. Ieħor fuq l-ilma fil-bliet li għandna fis-swar, ġewwa swar pereżempju. Jekk inti ġejt attakkat u l-poplu kellu jidħol jistkemm fis-swar, irid ikollok provvista tal-ilma. Għal xejn jkollok l-ilma barra u ġewwa m'għandekx ilma, ħasbu għaliha wkoll, hemm l-istorja interessanti. Hemm kapitlu ieħor fuq l-infrastruttura storika, jiġifieri l-materjali li jintużaw, l-ewwel konkos li ntuża Malta għal dawn l-istrutturi. Hemm ukoll l-istorja tal-desalinizzazzjoni hawn Malta. Meta fi żmien konna nagħllu l-ilma baħar biex nagħmlu l-ilma ħellu. L-istorja tal-reverse osmosis. Hemm storja wkoll fuq id-dranaġġ għaliex
pari passu mal-ilma, ma' żieda fil-provista tal-ilma, għandek żieda fid-drenaġġ u trid teħles minnu. Kien hawn ħafna mart, ħafna mwiet ukoll hemm f'dak iċ-chapter. U mbagħad nitkellmu fuq l-istorja tal-Funtani f'Malta. Storja interessanti wkoll fuq kif twassal l-ilma fil-belt Valletta ta' Bontadini li kien il-perit illi wassal l-ilma. Hemm ukoll storja tal-30 sena tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma. Il-ktieb huwa fenomenali, speċjalment ukoll ir-ritratti li hemm, il-fotografija ta' Daniel Celia. Huwa inkredibbli u żgur tieħu pjaċir tarah. Matul din is-sensiela kienu diversi pubblikazzjonijiet bit-timbru ta' Daniel Celia. Dan mhux biss għar-ritratti sbieħ li issebħu l-paġni, iżda l-istess preparazzjoni tal-ktieb, il-140 wieħed tiegħu. Żgur li għal Daniel, imdorri jiddokumenta rkejjen popolari mwarba tal-Gżejjer Maltin, din l-isfida irregalatlu esperjenza indimentikabbli. Il-ktieb huwa differenti minn ħafna kotbuħar li għamilt, dan il-140 ktieb li għamilt. Imma għal kontrarju ta' ħafna kotbuħra kien suġġett kompletament maħdum biss għall-ilma, għall-istorja tal-ilma f'Malta. Is-sabeħ tiegħu kienu wkoll li kellna awturi tajbin ħafna li qabel ma bdejna nagħmlu l-fotografija kien lest il-kitba tagħhom b'sens, allura jiena rajtu, flejtu, tkellimt mal-awturi u hekk tallimt ħafna fuq is-suġġetti li kont ħaniġbed. Allura pereżempju jekk wieħed ħajjidħol hawn ġewwa f'Qegħdin in-Naval, kont diġà kelli idea meta nbena għal xiex imbena li naturalment jagħtik possibilità l-fotografija li tidħol għax taf li trid turi din l-istorja tiegħu. Ġifieri mhux qed tagħmel fotografija biss għażbuħija tal-arkitettura ta' ġibjun bħal dan, imma trid tagħmlu b'mod u maniera li min ħajaqra l-ktieb u jara l-fotografija ma' l-kitba li jkun hemm fil-ktieb irrid jamalgamhom biex jipprova jifhem l-esperjenza li jien kelli meta kont hawn ġew nagħmel il-fotografija ta' dan il-ġibjun meravigliuż. U bħal hawnhekk hemm ħafna postijiet oħra. Ġifieri kien hemm postijiet li jiena min jaf kemm il-darba ngħaddu ma' ġenbhom bil-karozza u laqqas timmaġina bħal mu hawnhekk, pereżempju hawnhekk Ripley Airport. Eluf ta' nies jgħaddu ma' ġenbu u ħadd ma kellhom idea dil-meravilja ta' arkitettura li meta bdew joħorġu r-ritratti ġejsu tawħ laqam ħanejdulu hekk il-katedral ta' taħt l-art. U bħal dan hemm ħafna postijiet oħra u hemm postijiet oħra li għax hawn ħafna minnhom li ma stajniex kollha kemm huma anki ndaħluhom fil-ktieb għax hemm limitu kemm wieħed jista' jpoġġi, ma ġembna hawnhekk hawn Taskinas pereżempju reservoir mibni b'mod differenti minn dan, ħafna iżgħar minn dan, imma l-arkitettura tiegħu hija bellezza wkoll. U f'dak il-każ jien il-fotografija ma stajx nidħol ġo fih dal-ġibjun għax mimli bl-ilma, allura kelli niżel kamera ġo fih. Bil-kontra, ġifieri dan ikollok sitwazzjonijiet fejn jekk inti ma tistax tmur illum hawn l-apparat li tista' ddaħħal anke l-kamera taħt l-ilma u tiġbed l-esperjenza mhux ġast ta' fuq l-art, imma anke ta' taħt l-art u ta' taħt l-ilma. Kien esperjenzi pereżempju fejn f'ġibjun jitlu jnatfuh bi-scuba diving u jiena dħalt magħhom bl-iskuba u nżilna propju newmu ġo dan il-ġibjun li għadu jintuża sal-lum. Esperjenzi pereżempju li tgħaddi minn taħt il-tunnels li hemm taħt ir-Rabat li dawn huma antiki minn ta' żmien l-Arab, ġifieri dawn l-Arab kellhom sistema li biex jieħdu l-ilma minn naħa l-oħra kienu jagħmlu dak li jgħidu il-qanat, tunnel li minnu kien jgħaddi biss l-ilma u dan għadu għaddej l-ilma minnu sal-ġurnata tal-lum jitlaq minn fejn tal-Virtu jew minn x'imkien hemm qas nafu eżatt minn fejn jitlaq, imma jgħaddi minn taħt ir-Rabat, jgħaddi minn fejn is-Saqqija, jgħaddi minn fejn il-Knisja u jibqa' ħiereġ iktar l-isfel fil-wied. Dan timxi minn ġo fihom u tistaġeb kif dawn tħaffru mal-kważi 1000 sena ilu. U l-istess anki iktar il-fuq jekk tmur lejn il-naħa tal-imtaħleb hemm tunnels li jitilqu minn hemm
again kienu għamluhom ta' żmien l-Arab, naħsbu li bdew fi żmien l-Arab u dawn fi żmien il-kavallieri għaqduhom ma' xulxin u ħadu l-ilma il-belt. Ġifieri aħna pereżempju naraw l-akwedott, kulħadd jaf bl-akwedott li hemm, imma l-akwedott il-biċċa kbira minnu huwa taħt l-art, mhux fuq l-art. Hemm biċċa pereżempju teknoloġija inkredibbli kif fejn jispiċċa l-akwedott intu diħel Santa Venera, hemm torri, tat-torri jippumpjaħ l-isfel, bil-pressure li ġej mill-naħa ta' fuq ta' Malta dan jinżel l-isfel, jitla l-fuq, hemm torri ieħor ġol Ħamrun jgħidulu ta' Saint Nicholas u bat jinżel bi pressa ikbar biex jasal sal-belt. Jgħaddi ġifier mill-Furjana, hemm torri ieħor dak ta' Sarrija u mbagħad jibqa' sejjer biex jidħol il-belt. Imma ħaġa li ħafna nies u jien laqqas kont naf li dan l-ilma kien jgħaddi ġifieri minn taħt id-ditx tal-belt. Ġifieri ma kienx jgħaddi, jien kont nissopponi li dan forsi jgħaddi minn mal-bridge. Imma le, dan kien jasal sa fejn hemm il-foss, jinżel l-isfel u jerġa' jitla' l-fuq bi pressa biżżejjed li jkun hemm il-funtani tal-belt fi żmien il-kavallieri. L-istorja tal-ilma hija affaxxinanti, waħda mill-oħra tibda aħna l-ktieb jibda minn żmien il-ġeoloġija fejn l-ilma sapruħu taħt l-art li għadna nużaw l-aquifers li għandna llum. Mbagħad jgħaddi mill-istorja kollha, mill-istejjer kollha tal-istorja ta' Malta, mill-preistorja sa żmien tal-lum prattikament. Illum it-teknoloġija hija wkoll fenomenali, għandna reverse osmosis li qed jagħtuna l-ilma tajjeb li qed jitħallat mal-ilma li ġej minn dawn l-aquifers minn taħt il-baħar ma' taħt l-art, ġifieri mill-baħar ta' taħt l-art, u kollha jingħaqdu ma' xulxin biex jagħtuna ilma tajjeb għax-xorb. Il-ħaġa oħra li jien personalment ma kontx naf huwa x-xogħol enormi li hemm tal-ħaddiema tal-Water Services, dawn jaħdmu bil-lejl, jieħdu ħsieb id-dranaġġ, jieħdu ħsieb li jekk ikun hemm xi ilma li qed jintelef taħt l-art jalqoh malajr. Waħda mill-fenomeni kienet li kien jintelef ħafna ilma fil-pajpijiet antiki, din prattikament illum il-ġurnata inqetet kompletament. Jiġifieri kienet esperjenza ta' storja ta' 8000 sena kif jismu l-ktieb illi kont fortunat biżżejjed li għamilt ħafna kodba fuq ħafna perjodi u storja ta' Malta, din kienet fetħit li għajnejja għal ħafna affarijiet li jien stess ma kontx naf bihom. U nispera li min ikollu l-ktieb u jaqrah jifhem dak li femt jien meta qrajtu u mbagħad għamilt il-fotografija tiegħu. Fi kliem il-President George Vella, illum il-ġurnata nsemmu kliem u kunċetti bħalma huma is-sostenibilità, it-tibdil fil-klima u l-preservazzjoni tar-riżorsi naturali. Iżda meta wieħed jiżen u jixtar xi jsarfu dawn il-kliem, insibu li dan il-ħsieb tal-kavallieri tal-Ordni San Ġwan dwar il-ħażna tal-ilma huwa sors importanti ta' ispirazzjoni għalina il-koll. Bħala pajjiż, konna diġà nafu l-problema li kellu pajjiżna minħabba n-nuqqas ta' provvista tal-ilma. Spiss Malta kienet tiffaċċja kriżi relatata mal-ilma. Fid-dinja moderna tal-lum fejn il-konsum tal-ilma dejjem jola mal-bżonnijiet tal-iżvilupp tas-soċjetà, ninsabu f'sitwazzjoni li għandna bżonn ħafna aktar attenzjoni. Il-pubblikazzjoni tfornina b'tarif interessanti dwar il-ħidma li twetta il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma sabiex tassigura provvista dejjema u adekwata għall-esiġenzi ta' pajjiż modern fid-dinja tal-lum. Naqraw dwar is-sorsi differenti li llum jagħtuna l-ilma, il-ħidma sabiex jitnaqqas it-telf tal-ilma, il-laboratorju u proġetti infrastrutturali, kif ukoll il-produzzjoni tal-hekk imsejjaħ New Water. Importanti li llum il-ġurnata n-nies jifhmu l-effort kbir li jagħmlu ħaddiema tal-Korporazzjoni tas-Servizzi tal-Ilma. Fil-waqt li l-korporazzjoni tipproduċi l-ilma li 65% minn desalination plants li għandna ma' Malta Għawdex u 35% minn groundwater. Mbagħad jiskatta l-proċess ta' distribuzzjoni. Ovvjament il-ġurnata bħalma semma wkoll fil-ktieb 8000 Years of Water ma rridux biss l-importanza just distribution, imma importanti ħafna il-mezz li bih isir dan id-distribution. Importanti ħafna li nagħmlu dan bl-iktar mod effiċjenti possibbli. Rajna kif fl-aħħar 10 snin il-korporazzjoni għamlet rekord, niżlet minn 20 ILI li huwa
l-Infrastructure Leakage Index minn 20 għal 1.8 li huwa world record. Meta nqabblu lil nfusna ma' entitajiet oħrajn barra minn Malta dan huwa rekord. Iġifieri l-ġurnata nistgħu nkunu kburin u niftaħru bil-fatt li l-ilma u Malta tiġi distributed għand il-konsumaturi tagħna u n-negozji tagħna bl-iktar mod effiċenti u bl-inqas losses possibbli. Tajjeb li ngħidu li sa 10 snin ilu kellna medja ta' 4,000 metru kubu fis-sija li bda jinħela, kienet jinħela. Illum ġurnata niftaħru li għandna numru ta' madwar 360 metru kubu biss fis-sija li qed jinħela. Ovvjament dana wasalna sawhekk huwa bl-isforz tal-ħaddiema tagħna, sforz kontinwu li qed nagħmlu. Ovvjament kif li aħna iżola bi ftit riżorsi niżguraw li r-riżorsi kollha li aħna għandna nużawhom bl-iktar mod possibbli u bl-aħjar mod possibbli. Tajjeb li ngħidu li llum il-ġurnata mill-wastewater, mid-dranaġġ li aħna qed niġbru u qed nittrattaw qed noħorġu il-water għal new water għall-agrikoltura. Ġifieri dan l-ilma li aħna tipproduċu minn l-STPs tagħna mill-treatment plants qed nofruh mbagħad b'xejn lill-agrikoltura. Ovvjament dan again huwa sforz tal-ħaddiema tal-investimenti kollha li qed tagħmel il-Korporazzjoni tas-Servizzi tal-Ilma li fih qed naraw ġabra sostanzjali dan ix-xogħol qed jiġi showcase fuq dan il-ktieb fenomenali li ħarġet il-Korporazzjoni tas-Servizzi tal-Ilma. Semmejna wkoll l-importanza li n-nies tkun taf bħala korporazzjoni x'aħna nagħmlu. Illum ġurnata aħna nagħtu importanza kbira il-fatt li aħna nkunu in-line man-nies tagħna u nisimgħu lin-nies tagħna. Infatti palma semmejt qabel l-effiċenza li aħna qed niżguraw l-ilma kollu li aħna nipproduċu jasal kollu għand in-nies tagħna. U qed nagħmlu hekk anke wara l-meter. Ġifieri illum ġurnata aħna permezz tat-teknoloġija u permezz ta' AI u programmi li aħna nużaw nafu meta household ikollha leakage. Ovvjament aħna li qed nagħmlu qed nibagħtu emails, nibagħtu itri għand in-nies, ninfurmaw in-nies minn qabel ma jirċievu il-kont tagħhom. Jiġifieri mbagħad hemmhekk in-nies jistgħu jitkellmu ma' plumbers u magħna biex niżguraw li ma jkunx hemm ħela. Jiġifieri ovvjament aħna nagħtu importanza kbira il-xogħol aħna, il-xogħol li qed nagħmlu permezz tal-ħaddiema tagħna u ovvjament tajjeb il-nies hemm wara tkun taf l-isforzi kollha li qed tagħmel il-korporazzjoni. Nirringrazzjaw lill-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma għal kopja li oġoba tad-dinna sabiex stajna nwaslu dan is-servizz. Inħeġġu lil kull min iħobb isir jaf aktar dwar l-istorja ta' pajjiżna, f'dan il-każ l-maniġjar tal-ilma sa mill-miġja tal-bniedem fil-Gżejjer Maltin sabiex jakkwista din il-pubblikazzjoni li saret ukoll ban filantropiku peress li fi żmien il-miliet idħul mill-bejħ tagħha mar fil-fond magħruf bħala il-Community Chest Fund.